Il-futur tal-Partit Nazzjonalista irid ikun l-ambjent. Għaliex meta nipproteġu nħarsu l-ambjent, inkunu qed nagħmlu servizz għall-poplu illum imma għall-poplu għada wkoll. Dak l-impjant grazzi għalih il-kwalità tal-baħar tagħna hija mill-aqwa fl-Ewropa. U r-risposta ta' ilu lil Joseph Muscat, ta' ilu il-Kummissarju tal-Unjoni Ewropea illi jagħmel huwa stess għallu il-kwalità tal-baħar f'Malta huwa 100% eċċellenti. Nagħmel appell lilkom kollha biex niddefendu l-standards edukattivi f'pajjiżna. Ma nħallux lil dan il-Prim Ministru iwaqqa l-standards. L-standards għandna nżiduhom u mhux inwaqqawhom. U jekk għandna ċertifikat għandna nagħtuh valur, mhux narmu il-valur tiegħu. Il-MEPA minflok ma tipproteġi u tħares l-art barra l-iżvilupp, tajt liema għandha tkun l-art magħżula. U kombinazzjoni din l-art hija tal-lajlaj. Bejn investiment ta' 100 miljun u wit x'tażel? Joseph Muscat f'sekonda wieġbu għallu nażel il-wit. Naħseb illi fimni ħażin għaliex Joseph Muscat qed jażel il-bwiet u mhux il-wit. Il-bwiet biex jimlihom flus. Dak illi qiegħed jażel Joseph Muscat. Biħilna iċ-ċittadinanza, biħ l-Ene Malta, qed ibih l-Er Malta, irid ibih iż-żonqor, qed ibih ruħu. U dan mhuwiex sew.